stajna nagħtu ħarsa lejn il-ħidma li għamlet Infrastructure Malta matul ix-xhur tas-sajf fi żmien rekord irnexxielna nintervjenu fuq numru ta' bottlenecks li kellna madwar il-pajjiż u li fl-aħħar ġranet, fl-aħħar ġimgħat in-nies setgħu jesperjenzaw traffic flow aħjar. Ovvjament nħarsu l-qoddim għaliex fadal ħafna aktar xi jsir, però bla dubju ta' xejn il-Marsa Ħamrun bypass kien fuq kulħadd u komplejna anke nintervjenu sal-Marsa Junction il-proġett illi għaddej bħalissa l-ikbar investiment li qatt ħajkun ra pajjiżna fuq it-toroq tagħna. Allura Marsa Ħamrun, Triq Diċembru 13, Ħaldomoro u xogħlijiet oħrajn fil-madwar. Intervjenajna wkoll b'affarijiet sempliċi bħal taqali il-proġett tal-ħemsija jew it-tela tal-awommu fejn kellek bottleneck sempliċi li ħadd ma rid jiddeċiedi fuqu u ħadd ma intervjena. Toroq residenzjali bl-ikbar proġett ikun il-konklużjoni tat-triq fiż-Żurrieq vjal ix-Xarolla kif ukoll imbagħad interventi oħrajn madwar junctions bħal roundabouts tal-Mosta Techno Park kif ukoll anke vjal l-avjazzjoni li għadha tagħti nnifs lin-nies tan-naħa t'isfel tal-pajjiż meta jkunu qegħdin jivvjaġġaw minn dik iż-żona għall kumplament tan-netwerk tat-toroq f'Malta. Inħares il-qudiem sabiex issa Infrastructure Malta li twaqfet b'mod uffiċjali matul ix-xahar ta' Settembru u diġà ħarġet l-ewwel sejħa l 120 triq 25 km ta' toroq residenzjali ikomplu għaddejjin bl-investiment tagħhom inħarsu lejn it-tieni tielet lista sabiex nilħqu l-objettiv tagħna dak ta' 700 miljun investiment fis-7 snin li ġejjin.